Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, David Casa, kien imċanfar miċ-chairperson tal-Kumitat għall-Impjiegi u l-Affarijiet Soċjali tal-Parlament Ewropew. Dan wara li għal darb'oħra uża l-ħin f'kumitat parlamentari fejn il-Ministri Maltin kienu qed iresqu l-prijoritajiet Maltin biex jitkellem dwar allegazzjonijiet li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel lokalment. Lill-Ministri Michael Farrugia, Helena Dalli u Evarist Bartolo, Casa ma kienx interessati jistaqsihom dwar il-politika soċjali u minflok reġa' qabad il-litanija ta' akkużi ta' korruzzjoni. Sfortunatament din il-Presidenza qiegħda tiġi imminata minħabba s-sitwazzjoni gravi f'pajjiżna marbuta mal-korruzzjoni. Iċ-chairperson tal-Kumitat kienet ċara fir-risposta tagħha. Grazzi, naħseb li importanti rridu nifokaw fuq kwistjonijiet li aħna niddiskutu fil-Parlament Ewropew, mhux affarijiet li konċernaw il-Malta fuq livell nazzjonali. Jekk dawn mhux ħajaffettwaw b'mod estrem dak li aħna din niddiskutu hawnhekk. Qalet li l-Kumitat kellu kwistjonijiet importanti x'jiddiskuti u li l-intervent ta' Casa kien wieħed mhux floku. L-istess messaġġ għaddewh membri oħra tal-Parlament Ewropew. Dan seħ wara li l-erba' il-kap tal-Oppożizzjoni għamel jum idur il-kurturi ta' Brussell jipprova jikkonvinċi membri tal-Parlament Ewropew biex waqt il-preżentazzjoni tal-Ministru Konrad Mizzi jitkellmu dwar il-Panama. Iżda eventwalment ħareġ diżappuntat għaliex kienu biss il-membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista li fil-Kumitat lil Mizzi ma staqsewx dwar is-suġġett u minflok tkellmu dwar il-Panama Papers. Biex wara li kien Jean-Claude Juncker li fil-Parlament Malti ta' ċanfira lil Simon Busuttil, fil-Parlament Ewropew kienu membri parlamentari, inkluż tal-Partit Popolari Ewropew, li wrew li ma kinux interessati fil-kampanja li qed jipprova joħloqu. Il-falliment ta' Busuttil kien innutat ukoll fil-ġurnali. Bit-Times of Malta tirrapporta fil-faċċata li l-membri tal-Parlament Ewropew ma kinux interessati fil-kwistjoni tal-Panama u anke lillum irrapportat kif sfaxxat fix-xejn l-istennija ta' baraxx ta' mistoqsijiet dwar il-Panama lil Konrad Mizzi.